fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, ir-rebbieħ fuq il-mewt, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kemm hija ħaġa sabiħa nemmnu dak li l-Missier batinna nisimgħu fil-Vanġelu. Għalex hija sabiħa? Għaliex Kristu huwa dak li jagħti is-sens, id-dawl ta' ħajjitna. U tibda l-ġurnata b'qudiesa, dik il-ġurnata tkun imdawla minn din l-imħabba li Alla irid ikun magħna. Biex nilqgħu din il-laqgħa mal-mulej kif jixraq narfu n-nuqqasijiet tagħna u b'qalb nidma nitolbu maħfra. Mulej, inti l-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, int il-ħobs tagħna, Kristu ħnina. Mulej, inti l-ħajja u l-qawmien tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-Udisa din nufru b'sufraġġu ta' Rita Zammit u Kevin Camilleri. Nitolbu. U Alla, inturi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbegħdu mit-triq it-tajba. U bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqar li hu l-insani ibiet minnu kull ma jitebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu l-ġeħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari miktub tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien Stifnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad għamu xi wħud minn ta' sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Ixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiliċja u mill-Asja. U bdew jeħduha ma' Stifnu, imma ma kellhomx ħila jiqfulu għall-erf u l-ispirtu li bih kien jitkellem. Imbagħad xewxu xi nies biex jgħidu, aħna smajnieh jidaj b'Mose u Balla. Anqlu wkoll il-poplu u x-xjuħ u kittieba li ġew għal fuqu, qabduh u ħaduh quddiem is-Sinedrju. U ġiebu xhieda folots biex jgħidu, dan ir-raġel qatt ma jieqaf jitkellem kontra dan it-tempju mqaddes u kontra l-liġi. Smajnieh jgħid li dan Ġesu ta' Nażaret qatt iħodd dan it-tempju u jbiddel id-drawwiet tagħna ta' Mosè. Dawk kollha li kienu bil-qiegħda fis-Sinedrju samru għajnejhom fuqu u rawlu wiċċu qisu ta' anġlu. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, ħennin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej, ħennin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imqar jekk ikbarat joqogħdu jqassu fuqi u l-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek, il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi huma jagħtuni il-parir tajjeb flimkien. Ħennin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Triqati u rejtek u int weġibtni, għallimni il-kmandamenti tiegħek, femni it-triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq eġubijietek flimkien. Ħennin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Biet minni triq tal-gideb, għatini fit-ġubitek il-liġi tiegħek. Jiena żilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija id-digriti tiegħek flimkien. Ħennin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej.
Halleluja, halleluja, halleluja. Ibnidem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Alleluja, halleluja, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. L-għada li Ġesu mexxa fuq il-baħar, in-nies li kienu għadhom in-naħa l-oħra tal-baħar raw li hemmhekk ma kienx hemm ħlief dgħajsa waħda u li Ġesu ma kienx tela fiha. Imma id-dixxipli kienu marru weħidhom. Mela waslu xi dgħajjes oħra mill-Tiberija rib fejn kienu kielu l-ħobż wara li l-mulej kien rat il-ħajr. Iżda n-nies meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxipli tiegħu, telgħu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnawum ifittxu lil Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsew: Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom: Tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxu mhux għax rajtu s-sinjali, imma xkiltu bil-ħobż u xbajtu. Tħabbtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għal dak l-ikel li jibqa' għal ħajja ta' dejjem, dak li bin il-bniedem jagħtikom, għaliex lilu Alla l-Missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsewh: x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla? Weġibhom Ġesu: l-opra ta' Alla hija din, li intom temmnu f'dak li hu bagħat. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu kull darba li nsemmuh qalb sinċira, jiġi f'qalb aċċana għall-verità, għall-ferħ, għall-paċi, hija dejjem grazzja kbira u tagħti direzzjoni dejjem ġdida biex insibu verament lilna nfusna f'postna. Il-Vanġelu spiċċa qalulu x'irridu nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla. U Ġesu qalilhom li tilqgħu lil dak li bagħatni. U l-aħbar it-tajbija din, kif jgħidilna f'pass ieħor fil-Vanġelu ta' San Ġwan, illi Alla tant ħabb lid-dinja li bagħat lill-Ibnu biex dak li jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-Ibnu biex jikkondanna, jiġġudika id-dinja, imma biex id-dinja aħna nkunu salvati minnu. Imma minnu Ġesu? Il-Vanġelu tal-lum jibda ħaġa interessanti, jgħid l-għada li Ġesu mexxa fuq il-baħar. Timxi fuq il-baħar fis-sens bibliku, jiġifieri fit-tagħlim tal-Iskrittura, ifisser li min jimxi fuq l-ilma, min jgħaddi mill-ilma, min joħroġ mill-baħar, joħroġ għal ħajja ġdida. U Ġesu li tgħidilna illi hu huwa r-rebbieħ fuq il-mewt, fuq id-dnub. Għax Allut kienu jaħsbu li taħt il-baħar hemm biss mewt u dnub. Min joħroġ minn dak l-ilma, kif jiġri fil-Magħmudija, speċjalment fis-sens simboliku qawwi meta jsir il-Magħmudija bil-full immersion, hija dik. Ġesu huwa r-rebbieħ fuq id-dnub. U għandna moviment. In-nies ifittxu lil Ġesu. Għaliex? Għax kienu għaċċana, kienu bil-ġuħ. Tax kienu bil-ġuħ?
Ġesu qalilhom intom ġejtu hawnhekk għax ftit ġranet ilu kelkom l-esperjenza li tiklu l-ħobs bix-xaba fid-deżert. Imma Ġesu qalilna jew ma ntikomx il-ħobs materjali kif intom taħsbu u kif xi drabi anki aħna forsi nfittxu il-Ġesu għall-affarijiet tagħna materjali. Naf nitolbu l-mulej jagħtini iktar flus, jagħtini iktar saħħa, ma ħaġa sbieħ ukoll, imma ma jistax tkun priorità f'ħajjitna. U għalhekk Ġesu qalilhom u ċanfarhom qegħdin tfittxuni biex għax rajtu s-sinjali, biex għax temnu fija, biex għax temnu li jien il-mibgħut minn Alla l-Missier għalikom għax Alla jħobbkom. Imma Ġesu tagħna wkoll kemm il-disċipli tiegħu u anke li llum jgħidilna aħsbu u fittxu dak il-ħobs li ma jintemx. U li huwa l-ħobs li ma jintemx? Is-sens tal-ħajja tagħna vera f'kull sitwazzjoni. U l-fidi f'Ġesu dak il-mibgħut mill-Missier jagħtina din il-qawwa id-direzzjoni f'ħajjitna. Ħafna drabi tiltaqa' man-nies l-importanti s-saħħa veru. Imma s-saħħa jekk ma jkunx hemm paċi fil-qalb, ma jkunx hemm serenità, ma jkunx hemm dik l-awareness tal-preżenza t'Alla f'ħajjitna anke f'sitwazzjoni umanament diffiċli, nintilfu. Din hija l-opra t'Alla. Temmen li l-kelma t'Alla hija priorità. Smajna wkoll fil-versett tal-Vanġel qabel il-Vanġelu li l-bniedem mhux bil-ħoss biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. U f'ġenb ieħor jgħidilna ħejjin dawk li jisimgħu l-kelma tiegħi u jwettquha. Dan hu l-ħobs tal-ħajja. U fl-Ewkaristija fil-laqgħa tagħna mal-mulej xort dan nieħdu it-tali. Għaliex ħajjitna hija dejjem magħmula minn ċerti għażliet dejjem. Intom li ġejtu hawnhekk is-santwarju għax għażiltu li tiġu hawnhekk. Ġejtu naħseb biex titolbu l-Madonna tgħinkom. U l-Madonna kif tgħinna? Dik li qalet il-Madonna stess lill-Kanuni Grima. Ejja dawk it-Tleva Marijiet għal 3 ijiem li jien nomt fil-qabar. U għalax titolbuha? Għax Marija telet is-sema bir-ruħ u l-ġisem. U dan li nagħmlu f'dan il-misteru, aħna naħsbu u naraw qabel kollox din id-direzzjoni, il-ġenna. Hemmhekk postna. U l-mixtra tagħna fil-ħajja umana bid-tbatija, bil-fidi fi Kristu ir-rebbieħ fuq id-dnub, nistgħu ngħixu qalb fil-paċi ma' nfusna. Din hija l-ħajja ta' dejjem. Li ngħixu għax aħna opra t'Alla, maħluqin mill-imħabba ta' Alla, ġbija tiegħu, u jekk aħna ma nimxux fuq din ġbija it-triq tagħna lejn il-ġenna, nistgħu nintilfu s-sens u allura mbagħad ħafna dwejjaq, ħafna biżgħat u ħafna teħta qalb. Imma it-talint ta' Kristu jagħtina fittxu dak il-ħobs li ma jintemx, mhix dak li jispiċċa, imma dak li jagħti sens. Ejjew eżesbieb. Inħallu l-Ispirtu tal-mulej idawwarna biex nifhmu din il-verità li Kristu jrid. Din hija l-opra t'Alla li nemmnu fih. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti eżis, nitolbu lil Alla missierna biex aħna ngħixu kull kelma li toħroġ minn fom Kristu li miet għal dnubitna u kien imqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Nitolbu u ngħidulu dawwa l-mulej il-fema tagħna, dawwa l-mulej il-fema tagħna. Għad-dinja biex jgħixu b'imħabba u ferħ il-ministeru tagħhom fix-xandir tal-kelma u għal-qadi tal-foqra nitolbu.
għal bnedmin li jemnu biss fil-valuri materjalisti biex jifmu l-importanzi tal-valuri li jiġu mill-emejjel tal-Ispirtu tal-Alla nitolbu. Għaż-żgħażagħ biex ma jibżgħux jiddikjaraw l-enerġija tagħhom għal qadi ta' Kristu u tal-Vanġelu nitolbu. Għalina hawnhekk f'din iċ-ċelebrazzjoni f'dan is-santwarju għażiż li qegħdin niċċelebraw tkun sinjal ħaj tal-fidi tagħna fl-emejjel tiegħek li tidher fil-Kristu fil-kelma tiegħu li salvana nitolbu. Inkomplu nitolbu l-mulej għal paċi fid-dinja b'dawn il-momenti ta' gwerer ta' biżat li aħna nafdaw fil-preżenza ta' mħabba ta' Alla biex min ir-responsabbli tal-gwerra jaħsibha darbtejn id-batija, id-dmija li qed isofru ċerti persuni vittmi illi mhumiex ftit. Għal dan nitolbu. Dawwa l-mulej il-fema tagħna. Nitolbu wkoll flimkien il-Madonna ta' Pinu aħna li din hawnhekk f'dan is-santwarju u dawk li huma maqudin magħna anke lil mixtutna bid-divozzjoni lejn il-Madonna ta' Pinu. Inħallu il-grazzja ta' din omna li ddawwarna biex insibu s-sens ta' kull sitwazzjoni li l-ħajja umana tippreżentalna. Nitolbu. Dawwa l-mulej permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, la luce del Cristo risorto sia per noi la verità sulla nostra storia. Preghiamo la potenza del Signore perché possa donarci la gioia di scegliere quel cibo che non finisce, perché tu sei la garanzia della serenità e della pace. Preghiamo, nitolbu, dawwa l-mulej il-femata. U fl-aħħar nitolbu skont l-intenzjoni personali tagħna. Atina mulej Alla tagħna li nfittxu l-ikel li jibqa' għal ħajja ta' dejjem li jatina ibnek Ġesu fil-kelma tiegħu u fil-ħobs Ewkaristiku u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tubit tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tubit tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsralina ix-xorb tar-ruħ. Naddafni mulej bil-żuniti u d-dittijaj. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Jitla qudiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li oġbok tnaddafna miħtijietna nitħejjew għal ħajja tajba għas-sagrament ta' ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq niżukħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiera ta' sew mulej Mister Addis tajjeb u daġit ta' salvazzjoni tagħna li dal-għodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja nistqarru il-glorja tiegħek. Iż-żaffer akbar inxanduha f'dan iż-żmien
li fieħġe s-sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-lejt tagħna. Wara s-sakrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma mmutux aktar. Issa bħala vittima dejjem ħajja, bla qiegħda, joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jiqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-lejl imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismowet u l-art imlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smowet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull tisir. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dubien. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mewt tiegħek mulej biex għandu bil-ferq għaw mewt tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontani tolbu li l-Ispirtu Santi għadna f'ġisew wieħed li inna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tal-Anton, il-Ministru u l-Poplu li jint ksib talik. Ftakar f'ħutna u qrabatna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġim għadsom Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u jsebbħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi u ferħ inkomplu nitolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li jinti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritin kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubitna, ma nafru minu ħadd, daħħalniex fil-ġġib, iżdarizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslemu laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin.
il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarnu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Danu Ġesu ir-rebbieħ fuq il-mewt. Danu l-ħaruf talla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Infaħru il-mulej u nirringrazzjaw ta' dan id-don tal-Ewkaristija billi ngħidu għal 3 darbiet nqumu bil-wifqa dak li ċelebrajna. Ġifieri ngħidu il-mulej qam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Il-mulej mill-wiet, alleluja, alleluja. Il-mulej qam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Il-mulej qam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox. Inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-awment ta' Kristu mill-wiet. Kattar fina il-frott tal-misteru tal-lejl u jimla ruħna
bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, li naqdu għal darb'oħra maħutna mxerdin lem mill-xtutna biex flimkien nagħmlu din it-talba lil Madonna ta' Pino biex il-ħarsa tagħha bħala omna tkun dejjem fuqna, biex speċjalment inwettqu l-opra tagħha li nemmnu f'Ġesu billi ngħixu il-kmandament tal-imħabba. B'qalb fidi nitolbu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek immerkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek immerkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek immerkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, ħarstef fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd.